Għat-tielet ġimgħa konsekuttiva komplet tikber il-problema ta' tuħ tad-dawl, sitwazzjoni li qed taffettwa eluf ta' familji, anzjani, persuni morda u anke negozji. Matul il-lejl li għadda kien rapportat tuħ fis-servizz tal-provvista tal-enerġija f'partijiet tan-Naxxar, il-Gargur, bil-Kirkare u anke l-Gżira fejn kien ilhom 11 siegħa sħaħ mingħajr dawl. F'Birkirkara bosta żoni għat-tawlel sħiħ bla dawl b'effett dirett fuq persuni vulnerabbli fl-eqqel ta' sħana ta' sajf. Aktar kmieni din il-ġimgħa fuq TVM il-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli qalet li f'dawn is-sitt xhur sar ħafna investiment fil-qasam tal-enerġija u l-Gvern jaf fejn irid imur. F'dawn il-jiem wasal ukoll l-impjant il-ġdid li se jitħaddem bid-diesel għalkemm dan l-impjant fadallu sa nofs Awwissu biex jibda jopera.